Fl-aħħar 10 snin il-Gvern Laburista investa aktar minn biljun euro fis-settur tal-enerġija. Dan qalitu l-Ministru responsabbli mill-Enerġija Mirjam Dalli waqt dibattitu politiku fil-programm Extra, it-tnejn fil-għaxija. Fil-fatt il-Ministru sostniet li din is-sena waħedha il-Gvern investa 55 miljun euro f'dan il-qasam u xogħlijiet dwar id-distribuzzjoni tad-dawl qed ikomplu għaddejjin b'ritmu maġġel. Dan il-Gvern f'dawn l-aħħar 10 snin għamel investimenti massiċċi fejn jidħol is-settur tal-enerġija, kellek is-settur tal-ġenerazzjoni u s-settur tal-distribuzzjoni. Jekk tħares lejn dawn l-aħħar 10 snin, Gvern Laburista investa mal-220 miljun euro fejn tidħol is-sistema tad-distribuzzjoni. U investa ma' 750 miljun euro fejn tidħol is-sistema tal-ġenerazzjoni. Għandek biljun euro investiment. Jiġifieri għandek investiment u għandek investiment massiċ. Sa dan it-tant il-Ministru tkellmet dwar id-differenza bejn is-sitwazzjoni ta' pajjiżna bħalissa u 10 snin ilu fejn l-ekonomija f'pajjiżna fi żmien Gvern Nazzjonalista kienet waħda oxqox u l-Ministru ta' dak iż-żmien responsabbli minn enerġija Tonio Fenek ried ibiħ lil Malta għal euro wieħed biss. Għandek raġun, 10 snin ilu ma kenniex din l-ixu, għax kellna ekonomija li mhux tikber kienet, ekonomija li kienet qed tinxef oxqox. L-istess kif nixef oxqox l-investiment fl-ena Malta min-naħa ta' Gvern Nazzjonalista dik ma nsemmuwiex. Ejja ma ninsewx, kellna Ministru li reġa' tfaċċa l-bieraħ, Tonio Fenek dak iż-żmien, li l-ena Malta aswan euro qal ma kien ħajġib leha u kienu qataw qalbhom minna l-ena Malta, Gvern Nazzjonalista, għaliex aqqas investiment fija ma għamlu. Fl-istess programm ippreżentat minn Xavier Balzan il-Ministru dan li tenniet lil Partit Nazzjonalista ħareġ b'9 punti li issa m'għadhomx isemmuhom, garanzija li jollu l-kontijiet għall-familji u n-negozji. Sa dan it-tant komplet issir enfasi fuq il-pjan fallaċi tal-Partit Nazzjonalista fid-distribuzzjoni tal-elettriku, fejn jingħad li tingħata garanzija lin-nies li jkollhom 99.5% provvista tad-dawl. Dan ifisser li kontinwament ikun hemm 0.5% tal-popolazzjoni li ma jkollhomx dawl. Minn barra hekk biex dawk il-persuni bla dawl jingħataw kumpens, iridu jagħmlu bejn 12 u 24 siegħa mingħajr dawl f'darhom biex jirċievu xi ħaġa. Fid-9 punti, ma nafx mintomx qed issemmuha, taf x'inhi l-garanzija li jagħtu lin-nies salf li ikollhom 99.5% dawl, provvista ta' dawl. Ifisser li 0.5% qed tiggarantulhom in-nies li ma jkollhomx dawl. Taf xi ġifieri dik? Qed tgħidulhom lin-nies għandek 44 siegħa fis-sena. Int qed tgħid li s-sitwazzjoni tagħna hija ħafna ħażina, aħseb u wara jekk jagħmlu 44 sena. X'ħallik? Mela ħa naqralek tkun imposta rata ta' disponibilità tal-elettriku ta' 99.5% fuq l-operatur. Jiġifieri garanzija li 0.5% ma jkollokx dawl